Sena battalja. Ok, ma. Xiex? Le, jien kollox ħallit f'postu. Alright, ok. Alright, ma ħammur. Ma, minix tifla zaħir iżjed. Alright, ok, ma, ok, ciao. Ciao, ok. Hi, Beck, kemm int maġla? Oh, Chris, laqas jajtek. Kittu kitt injorani? Le lex ninjorak, le għax ftit eċitata dak kollu. Jaw. Xandi dejt. Għalek libsek, kemm int libsa ħelu? Minu l-gustus? Ma nafx. Nisa nisraqulek taġi bil ma tafx. Le, vera, ma nafx għax propjament blind date. Xfettillek reb? L-oħra, konna fuq l-internet u bdejna nitkellmu hekk u vera ġbidna lej xulxin. U issa semur niltaqgħu miegħu għall-belt. Kif se tarfu ngħid jien? Għax se jkollu fjura ħamra fuq il-mejda fejn se niklu. U romantiku. Ma taħsibx qed tidħol f'daqsxejn riskju żejjed, titaq ma' xi ħadd minn fuq l-internet? X'riskju, llum mhux anke l-miżewġin ikollhom daw it-tip ta' dates. Naħseb war. Qatt ma smajt dawn l-istejjer fejn jispiċċaw ħażin ħabba f'affarijiet hekk. Ta' ma kontx nagħmlek daqshekk antikwata ta'. Ara, ħammura x'ħatħassar lil gost kollu. Mhux aħjar ma tmur xejn reb tispiċċa f'skost inkwiet. Mhux inkwitu, mowja Chris, ara vera ħammura x'ħanasal tartu għaddija blind date. Usma minni reb. Christine, importa. Mhux tagħmel. Rebecca, taħseb li Christine hija antikwata? Hemm valuri universali li ma jiddependux mill-post u żmien u gwajja lina jekk ma nħarsuhomx. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Erodi tetrarka tal-Galilija, ħuħ Filippu tetrarka tal-artijiet tal-Iturija u t-Trakonija u Lisanja tetrarka ta' Bileni, fi żmien meta l-uffiċċju ta' Assis il-Kbir kien fidejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan, ixandar ma'mudija ta' indima għal maħfra ta' dnubiet, kif hemm imniżżel fil-ktieb tal-profezziji ta' Eżajija. Leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, ħejju t-triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. Kull wiet jintela, kull muntanja għolja titbaxxa, il-modijiet mawġa jidrittaw, u t-triqat imħarbta jitwittaw, u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Qed ngħixu f'soċjetà miftuħa, soċjetà pluralista, fejn kulħadd għandu id-dritt u l-libertà jgħid li jrid. Kważi kważi kulħadd jista' jgħix kif irid u jagħmel li jrid. Imma ma nistgħux nagħmlu ħsara lilna nfusna jew lil ħaddieħor f'isem din il-libertà. Allura għandna bżonn linji gwida li jgħinuna biex fil-waqt li ngawdu l-libertà tagħna ngħixu b'mod li jiswa għal ġid ta' kulħadd. Dawn il-linji gwida huma il-valuri universali illi l-bniedem jista' jasal għalihom waħdu bi ftit taħsieb u riflessjoni u fil-prattika tal-ħajja. Dawn il-valuri bħalma huma il-valur għal-ħajja u r-rispett lejn il-ħajja, iż-żwieġ u l-fedeltà, il-karità, il-ġustizzja. Dawna huma il-valuri bażiċi illi jridu iriġu il-ħajja tagħna biex fil-waqt li ngħixuha fil-libertà nagħmlu il-ġid lil kulħadd u ma nagħmlu ħsara lil ħadd. Ġesu Kristu jurina li huma dawn il-valuri fit-tagħlim tiegħu u jgħinna wkoll biex ngħixuhom. Għaliex Ġesu Kristu jaf sewwa x'inhu tajjeb għalina għax huwa l-awtur tal-ħajja.
Ġesu Kristu li twieled fi żmien, il-Vanġelu jgħidilna fil-ħakma ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija u Erodi tetrarka tal-Galilija, twieled fi żmien partikulari, imma it-talim tiegħu japplika għal kull żmien. Ejjew nisimgħu it-talim ta' Ġesu u nagħmluh għal ġid tagħna personali u għal ġid ta' kulħadd. Il-lejla fis-6:30 l-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra qudiesa fil-Knisja Parrokjali ta' Birzebbuġa fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. Wara l-qudiesa, l-Arċisqof se jiltaqa' mal-membri tas-soċjetà ċivili. Matul din il-ġimgħa tant, l-Arċisqof iltaqa' ma' dawk il-persuni involuti fil-parroċċa ta' Marsa Xlokk bħala parti miż-żjara pastorali f'din il-parroċċa. Nhar it-tlieta l-Knisja tiċċelebra l-festa ta' tnissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija. F'din il-festa niftakru fil-kobor li Alla xeħed fuq waħda mill-ħlejjaq tiegħu, dik li għażel biex tkun om ibnu. Għażilha sa minn qabel tnislet biex tkun bla ebda teba ta' dnub. L-insara huma mħeġġin biex japprezzaw il-kobor tal-Qdusija ta' Marija li hija wkoll omna. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Persuni b'Diżabilità li ġie mfakkar nhar il-ħamis 3 ta' Diċembru, l-Arċisqof Pawlu Cremona ċċelebra qudiesa fil-Knisja Parrokjali tal-Qawra. Għal din il-qudiesa attendew il-persuni b'diżabilità li jattendu ċ-ċentri ta' matul il-jum. Jeħtieġ iżda li naslu fi gżira hija t-tema magħżula mill-Isqfijiet Maltin għaż-żjara tal-Papa Benedittu 16 f'Malta f'April li ġej. Il-Kumitat Organizzattiv qed jistieden lil dawk kollha interessati biex jipparteċipaw f'kompetizzjoni għad-diżinn ta' logo għaż-żjara tal-Papa li għandu jorbot mat-tema magħżula mill-Isqfijiet. Il-Kumitat Organizzattiv qed jistieden ukoll is-surmastrijiet tal-korijiet liturġiċi biex jesprimu l-interess tagħhom biex jiffurmaw, jippreparaw u jmexxu żewġ korijiet biex jagħtu s-servizz tagħhom matul iż-żjara tal-Papa. Għal aktar informazzjoni żur is-sit www.maltadiocese.org. Il-programm Kelma l-Ħajja jixxandar ukoll fuq is-sit dive.com u fuq il-YouTube channel tal-Knisja f'Malta.